Il-Ministru responsabbli mir-riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard inawgura simulator avvanzat ġdid illi se jintuża għat-taħriġ l-operaturi ta' excavators u makkinarju tqil fis-settur tal-kostruzzjoni. Is-simulator Simpro 3 Excavation Simulator se jkun installat fl-Educational Hub tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, u se jkun parti minn strateġija usa tal-Gvern biex ikompli jsaħħaħ it-taħriġ, is-sigurtà u l-professjonalità fis-settur. Dan l-apparat modern joffri ambjent ta' simulazzjoni realistiku li jippermetti li l-operaturi jitħarġu fuq diversi xenarji ta' xogħol li jixbħu dawk reali fuq siti ta' kostruzzjoni inkluż xogħol matul il-jum u bil-lejl jew f'kundizzjonijiet ta' temp differenti. It-taħriġ inkludi operazzjonijiet bħal trenching, digging, hill driving, soil u rock loading, kif ukoll l-użu ta' pneumatic hammer u funzjonijiet oħrajn relatati ma' xogħol tqil. Waqt l-inaugurazzjoni il-Ministru Attard saħaq li dan l-investiment jirrifletti viżjoni ċara għal settur ta' kostruzzjoni aktar modernu sikur. Dan l-investiment ta' simulatur fis-settur tal-kostruzzjoni qed nuru biċ-ċar kemm disposti nkomplu ninvestu f'dan is-settur u fit-taħriġ tal-ħaddiema tagħna. Fl-istess waqt imma qed nibagħtu messaġġ ċar li mhux se nittolleraw sitwazzjonijiet li jpoġġu lil ħaddiema jew inkella lill-residenti f'riskju. Dan huwa l-impenn tagħna bħala gvern nuruh bir-riformi, nuruh bl-investiment imma daqstant ieħor resoluti li jissalvagwardjaw is-saħħa u s-sigurtà taċ-ċittadini tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-BCA Rodrik Bonnici spjega li l-proċess biex ġie akkwistat dan is-simulator ilu għaddej diversi xhur fejn ġew evalwati diversi kumpaniji skont kriterji stretti biex jiġi żgurat l-aħjar livell ta' taħriġ għall-operaturi lokali. Is-sit ta' Sanlab Evern Amer spjega dwar id-diskussjonijiet kontinwi li waslu għal kollaborazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Huwa sostna li b'dan l-apparat pajjiżna se jkun qiegħed joffri l-aħjar teknoloġija fejn mhux biss se jingħata taħriġ realistiku imma saħansitra se inkludi programmi ta' taħriġ li jistgħu jindirizzaw sitwazzjonijiet varji fis-settur f'pajjiżna.